Bernard Grech għamel diskors diviżiv u negattiv waqt attività politika fis-Siġġiewi. F'diskors huwa kompla fejn ħalla fir-reli fil-Padiljun il-Ħadd u kompla b'diskors kontra l-Partit Laburista u niesu. Għax il-daw ma tistax tafdom. L-importanti li għandhom numru sabiħ. Taf kemm għandhom proposti? Ħanaqralkom il-numru. Wieħed, xejn, xejn, xejn. F'diskors li beda b'tannieqa lil Lewis Gallia li għadu prominenti sew fil-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech kompla janna il-passat u stqar li n-nies għandhom jiftakru fi gvernijiet nazzjonalisti. Għaminnija, meta konna fil-gvern? L-esponent tal-Partit Nazzjonalista Julian Borch tkellem dwar it-trambla binarji li qed iwiegħed Bernard Grech. Hawnhekk huwa spiċċa jtenni li dan il-proġett mhux wieħed tal-jekk. U aħna l-Partit Nazzjonalista dal-proġett li qed irresqu qudiemkom mhuwiex tal-jekk. Dan qalu għalkemm dan it-tram huwa użat biss f'post wieħed fiċ-Ċina u kien irrifjutat mill-Awstralja u Franza wara testijiet li jagħmlu bihom minħabba bosta nuqqasijiet. Fosthom minħabba l-fatt li t-tram irid minn tal-inqas 15-il metru biex idur, jikkawża ħsarat lit-toroq filwaqt li hemm ukoll problema bil-bankini. Madankollu l-esponent nazzjonalista qal li dan huwa tram tried and tested, li ma qalx li t-testijiet kollha urew li dan it-tram fih iżjed żvantaġġi minn vantaġġi. Huwa kompla jgħid kif il-Partit Nazzjonalista għandu l-kredenzjali kollha biex iħaddem dan it-tram li jaħdem b'sistema elettrika. Hawnhekk dlonk falla il-generator. Huwa xi ħaġa innovattiva, taħdem sistema elettrika, tried and tested u mhux bħalma qalulna qed toħolmu.